Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca qalet li se tiffirma l-liġi tal-embrjuni b'lealtà biss lejn il-Kostituzzjoni. Fi stqarrija l-President qalet li apprezzat il-kontribut li tagħti s-soċjetà ċivili u qalet li femet tħassib ta' xi wħud minnhom dwar diversi kwistjonijiet etiċi, morali, soċjali, psikoloġiċi u legali. Il-President qalet li tifhem bl-aktar mod sħiħ u tempadizza mal-weġġat ta' koppji li ma jistax ikollhom ulied u li jixtiequ jsiru ġenituri bit-teknika ta' prokreazzjoni assistita li toffri il-mediċina tal-lum. Qalet li tifhem ix-xewqa leġittima tagħhom li jingħataw għajnuna sħiħa u appoġġ kontinwu mis-soċjetà kollha. Il-President qalet li wara li ħadet diversi pariri minn persuni kompetenti u wara proċess twil ta' riflessjoni waslet fil-kuxjenza tagħha d-deċiżjoni li tiffirma dan l-att. Hija qalet li ridet tagħmilha ċara li din id-deċiżjoni mhix kompromess etiku mal-fehmiet u l-valuri personali tagħha dwar il-ħajja umana, il-familja u l-ġid sħiħ tat-tarbija imnisla. Sostniet li kienet qiegħda tiffirma biss dan l-att b'rispett sħiħ u b'lealtà lejn il-proċess demokratiku ta' pajjiżna u l-Kostituzzjoni li ma jagħtihiex setat leġislattivi ħlief li tiffirma liġijiet wara li jkunu ġew approvati mill-Parlament. Hija żiedet tgħid li temmen li d-dinjità umana u l-integrità fiżika ta' kull bniedem għandhom jiġu rispettati u mħarsa mill-mument tal-konċepiment sal-mewt naturali.